Nsellem lilkom sinjuri li qegħdin segwu dan il-messaġġ f'dan il-jum tal-Milied, jum għażiż ħafna għalina, b'mod speċjali għal l-insara, li niċċelebraw it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu, li hu l-ibentalla li sar bniedem, sar wieħed bħalna. Forsi qegħdin fi żmien għadna daqsxejn diffiċli, se nilu konna ngħidu jiġri tgħaddi din is-sena, imma rġajna ġejna f'sena oħra milied ieħor fi żmien tal-pandemija. Però dan m'għandu jbiddel xejn mill-ferħ li għandu jkollna f'qalbna fi żmien tal-Milied meta qed niċċelebraw il-miġja tal-mulej fostna. Ġrajja kbira, l-inkarnazzjoni San Ġorġ Preka kellu qima kbira lejn dan il-misteru ta' Alla li sar bniedem. Għax huwa messaġġ kbir ta' qdusija. Alla permezz ta' Ibnu Ġesù sar wieħed bħalna għalfejn biex lilna jerfana u jtina d-dinjità ta' wlied Alla. Għalhekk Ġesù sar bniedem bħalna, għalhekk ġie fostna l-bnedmin. U allura għandna x'nirringrazzjaw lil Alla kull meta aħna niċċelebraw il-festa tal-Milied għax niftakru mhux biss fit-twelid ta' Sidna Ġesù, imma niftakru wkoll meta lilna Alla tagħna d-dinjità ta' wliedu u refa l-umanità tagħna u ġabna hekk propju wlied tiegħu. Nirringrazzjaw lil Alla ta' dan. F'dan il-messaġġ tiegħi nixtieq ngħid ukoll kelma li nieħu mill-grotta ta' Betlem meta tħares lejn il-grotta ta' Betlem anke hawnhekk warajja dan il-presepju. Tara nies umli, Marija li b'umiltà taċċetta rida tagħha. San Giuseppe żewġa li jieħu wkoll dan il-misteru minn idejn Alla u jkun dak li jieħu ħsieb it-tarbija Ġesù. L-istess Ġesù li b'umiltà kbira jaċċetta li jsir bniedem bħalna. Ir-rajja li ġew iżuru li din it-tarbija, l-umiltà. U kemm għandna bżonn li aħna llum f'dinja li forsi hawn ħafna supervja u ma tantx imbaxxu rasna, ejjew nilqgħu messaġġ sabiħ mill-grotta ta' Betlem li nkunu nies ta' umiltà, nies li kapaċi mbaxxu rasna b'mod speċjali għar-rida tagħha. U nieħu eżempju ieħor, l-imħabba. Ma tistax tħares lejn il-grotta ta' Betlem u ma tarax misteru kbir ta' mħabba. Kemm hi ħaġa sabiħa li aħna f'dan iż-żmien naħsbu f'xulxin, naħsbu fl-oħrajn, forsi naħsbu f'nies li għaddejjem it-tbatija, ħaġa sabiħa, nies li għandhom bżonn lajnuna u ngħinuhom. Mhux fil-Milied biss, imma dan għandu jkun dan iż-żmien biex jgħinna matul is-sena kollha li nnislu f'qalbna sentimenti ta' mħabba lejn tant nies oħrajn fid-dinja li niltaqgħu magħhom u li nafu li għandhom bżonn lajnuna tagħna. Ejjew ngħixu dan l-ispirtu tal-Milied fl-imħabba, fl-umiltà u fil-ringrazzjament lejn dan id-don kbir li Alla tagħna fi Ibnu Ġesù li sar bniedem bħalna. Nixtieqek nagħlaq dan il-messaġġ tiegħi billi anke nawgura mod speċjali lill-membri tal-aqda Kazin Banda San Filep illi qed jittrażmettu dan il-messaġġ fuq il-mezzi tagħhom. Nawgura lill-membri kollha milied ħini anke għal dawk kollha li se jsegwu dan il-messaġġ u li qegħdin iseguni. Nawguralkom milied ħini, milied tmiem li tama u faraġġ li għatina l-mulej. U ejjew ukoll ma' dan l-awgurju tagħna ma ninsewx illi f'dan il-Milied hemm persuni li forsi qed ibatu u allura lilhom ukoll. Nitolbu għalihom u nawgurawhom illi jekk jiġi żmien sabiħ għalihom ukoll fejn ikħossu jħossu tassew il-ferħ u l-paċi li għad il-mulej. Il-Milied it-tajjeb lilkom il-kull.